Nselmilkom u nilqakom għal dan il-bulletin ta' l-aħbarijiet. Illum, il-poplu Malti. Xiex? Meta ġejja sad-dar tiegħi, jiddoq li naqal pjano. Anzi, nistidnek Xie jiena. għandi pjano. Waqt li kun fil-ġakuzzi, għanet kasħu. Nistidnek jiena ukoll. George mhux hawn illum, ta' tixkas. Le hawn. Għax kien xogħol ta' billej u Le, għat attent nisma. iktar jono sijat. Ver, non ossu, kultant naqqa. Ma kien vera attent, Immi għat attent. No miskin. Dar-boħra meta tkun ta' billej, ħawwaħlu lek l-ispaki. Għadu meċtu. Għaxin ma nixrob, summa dinna sepp tal-espresso għan iprofa. Isma, taf kemm inħobbu kun ammirak. U daħħanik maħna, kwa. Għattimtana. Same here. Imma naħseb għand impressjoni ħażina tiegħek. Li d-dar ma tafx issajja, li d ma tafx naddaf. Ma nħobx innaddaf. Hej, mela vera għandek impressjoni. Le, li sajjar veru, Antwan sajjar. Le, kelli attus veri sam oriġinali, mjaw. Semmija mjaw, Antwan. Imma Antwan jajnek ħafna u Le, Antwan, għara, jienu Antwan, nikkomplementa ħafna xulxin. Ma tuża washing machine. Eżgur li nuża washing machine, imma per eżempju, minix dak it-tip. Ma tixħalix bejn nofs li u sitta. Le. Għax per eżempju għandi ħabib tiegħi Intima. jismu Giovan. Għatlu kif semmek Giovan? Għalli għax meta għamluni ħadu għamlu l-imħabba Ġolvan. Interessanti, ismani.